Maria marahal bdiet tiġri xnija l-intefħet bħalma l-ħobs jintefa' mill-ħmira reġa' sar nannu ċikku ċinkwina. Ex-surġent tal-korp tal-pulizija f'San Giuseppe taħt far issibu bil-furċina mal-lini tas-sindku marbut fi żwieġ li minnu xtaq tifel kellu 5 tibniet. Ħames ġawriet blaqa l-imrobbija fil-biża talla fi frott il-bżulija bimħabba li taf toffri biss il-familja il-grampun sod m'għandux bżonn kavilja. Ġassa kif dawn ix-bejbiet li l-ħadd qatt ma kellhom il-wiċċ jagħtu wiċċ fit-12 xahar il-koll weldu barra żwieġ u lanqas b'nemes ma sabu l-missier. ċikku kienet għodda ddietu tqattlet fewġa qamrieħ miegħu ġab rieħlu interroga l-martu interroga l-ġirien ħadd ma ra l-fjamma ħadd ma xaf min-nirien. Li kien kompla jħaffer bil-galbu bħal fi żmien. Bħal fi żmien il-korp meta fideħ f'dawlu il-kasta literali lil-Karen Grek ħesrem ħasdet l-isparatura li tfiet lil Raymond Caruana l-isparatura li tfiet lil Raymond Caruana u mit-tifel ta' salvu l-bordnar iċċiri ħostief nus-sensar min kuġinu il-kbir saħu il-sar ħadd ma kien għas-sol kulħadd implika. Fir-raħal bit-tombla Fir-raħal bit-tombla il-terna u l-ħati il-ħwienet tan-nerġa bittu fir-rati u twildu leġġendi faqsu fatati. ċikku ċinkwina gidem diffreq għatta xahar tal-ebda delitt baqa ma sab irkabtu la Karen Grek wisqan qas Raymond Caruana l-ħalli li minn fjuru li ġibet betala. L-aħħar għajdutu li minn kien ħalla l-gżira beżan mill-għadab ex-surġent tal-pulizija l-uniku brigant li qatt qabad iċ-ċinkwina ġurdin tal-imramma li taħallu fil-kċina il-borom suwed qatt ma nkixfu paljazzi fir-riħisfel ġorta nimbu l-ċikku rebbija mhix ser tibqa' tkiddu issa lil-mewt laħqet ġabritu u ħalla lil-martu tixrob l-inkwiet ħalla lil-lili titma' botom fniet baddak qalba mietet hekk kif bdew jitfarfu u nteħħet li kollha ħarġiex bħal in-nannu.